Ix-xirja mis-supermarket, r-rutina ta' kuljum li blażlit li nagħmlu qed inħallu impatt fuq l-ambjent. Biex ix-xirja tagħna tkun sostenibbli, biex inkunu inqas ta' impatt fuq l-ambjent, nistgħu nbidlu affarijiet żgħar fir-rutina tagħna li bihom nirrispettaw iktar l-ambjent. Uża basktijiet u boros magħmulin minn materjal li jista' jerġa' jintuża. Il-maġġor parti minna drajna li nieħdu basket għax-xirja tagħna magħmul minn materjal li jista' jerġa' jintuża. Issa waża l-iżmien li nibdew nużaw boros minn materjal li jista' jerġa' jintuża biex b'hekk nevitaw li nużaw boros tal-plastik. Ikkons ma' ikel mhux proċessat. Kemm il-darba smajna dwar il-vantaġġi għal saħħitna meta niklu ikel mhux proċessat. Però ikel proċessat għandu wkoll impatt negattiv fuq l-ambjent. Meta nikun smaw ikel proċessat, inkunu qegħdin nipproduċu iktar skart għax dan jinvolvi iktar ippakkeġġar minn ikel naturali. Tajjeb ukoll niftakru li ikel proċessat jinvolvi ħafna riżorsi fil-proċess tal-manufattura. Ikkun smaq iktar ħaxix u inqas laħam. Wieħed mill-aħjar modi biex inkunu sostenibbli fix-xirja tal-ikel tagħna huwa li nkun smaw aktar ħaxix. Dejjem għażel ħaxix lokali tal-istaġun. Għax dak li ma jkunx fi żmienu u jkun importat jintużaw ħafna iktar riżorsi biex jasal għandna. Ma ninsewx il-fatt li frottu ħaxix fil-istaġun jiswa inqas flus minn frottu ħaxix barra minn żmienu. Ixtri dak li għandek bżonn. L-iskart tal-ikel hija problema ambjentali ħafna akbar milli naħsbu. L-iskart tal-ikel li qed nipproduċu mhux biss huwa ta' impatt fuq l-ambjent fih innifsu, iżda anke biex niddisponu minnu qegħdin nagħmlu ħsara. Soluzzjoni: ixtri dak li għandek bżonn. Tagħx attentazzjoni bil-prezz imqaċċat għax jekk hemm il-darba tixtri birħas u tispiċċa ma tużahx, xorta waħda ma tkunx frankajt. Lista bl-affarijiet li għandek bżonn tgħinek biex tixtri l-affarijiet dawk biss meħtieġa. Aqra t-tikketta. It-tikketta tal-prodotti twaslinna ħafna informazzjoni. Informa ruħek xi jfissru s-simboli li nsibu fuq it-tikketti tal-ikel. Għażel prodotti li jħadnu kummerġ ġust. Evita ikel magħmul miż-żejt tal-palm u ikel li jkun jinkludi preservanti fost l-oħrajn. Ftakar li kull iċkenazzjoni minn kull wieħed minna tagħmel id-differenza.